F'kummenti ma' One News, l-ekonomista Karm Farrugia jgħid li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma huma t-tieni l-akbar spiża għal min iħaddem. Id-dawl u l-ilma min jaħdem fl-industrija u anki fl-industrija tat-turiżmu jaf kemm hu pis l-input aħna l-accountants nidulu u l-ekonomisti nidulu input. Iġifieri il-kost tad-dawl u tal-ilma huwa importantissimu huwa jiġi it-tieni wieħed x'aktarx it-tieni wieħed wara l-wage bill. Il-kontijiet tad-dawl u l-ilma matul din l-aħħar leġislatura taw daqqa ta' ħarta kbira lill-industrija Maltija. L-ekonomista Karm Farrugia jsostni li l-pjan għal qasam tal-enerġija tal-Partit Laburista huwa wieħed illi jista' jsir. Il-Partit Laburista bl-iskim tiegħu li naħseb li hija doable u realistika jiena inaqqas il-prezz tad-dawl u l-ilma għal mhux għalik u għalija biss tad-dar, speċjalment għall-industrija, ikun qed jgħin ħafna u jkun qed jista' affordja li daw l-istess industriji iħallsu pagi iżjed. Il-Partit Laburista qiegħed jintrabat li jaqleb il-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-heavy fuel oil għal gass bilan li pajjiżna jkollu kwalità tal-arja ħafna iktar nadifa. Fl-istess ħin permezz tal-pjan li qed joffri l-Partit Laburista, il-kontijiet tad-dawl ser ikunu qed jorħsu b'25% waqt li dawk tal-ilma ser jorħsu b'5%.